Mellihi ta' 71 sena daħħal l-istar burġenza wara l sibt wara nofsinarin għaleb bil karozza fi triq il-marfa l-melliħa. immedjatament fuq il-post s-sejjaħti mediku mill istar materdej u ħaddima ta' salvataċ mill dipartiment tal protezzjoni ċivili b'dawn tal-axħar għattaw partijiet mill karozza biex xol u għacċess għatti mediku biex l U għanħarġ mill-vettura u t b'ambulanza lejn l-istar materdej. F'inċidenza u x-karotzi li kienu parkjati ġarbu x-ħsarat. Tlet ġuvintur ġew salvati minn ujma ta' salvatax tal-forzi si armati ta' Malta wara li nqabdu ġo maruf bħala kor il-legun fl-aħrax tal il Tlet persuni nħarġu minn ħaddima ta' salvatax u t fuq il-mol tal adira fejn sabu tim mediku jistennjum. Fortunatamente tlet persuni ma' sofrew lebda